L-ewwel qal li għandu €900,000 cash minn beħ ta' proprjetà, imbagħad qal li l-flus ġew minn 40 sena ħidma bħala avukat wara li riċerka li saret fir-Reġistru Pubbliku ma sabet l-ebda proprjetà mibjuha f'ismu għal dan l-ammont u mħallsa fi flus kontanti. Li hu żgur hu li waħda minn dawn l-istqarrijiet tal-Ministru Manuel Mallija hija gidba. Għalhekk dan l-istazzjon bat email biex jistaqsi lil Manuel Mallija dwar dan id-dubju li tqajjem mill-Ministru stess meta l-ewwel iddikjara mod Kien hemm ċertu proprjetà li ddisponejt minnha u tinsiex id-dikjarazzjoni hija sal-aħħar tas-sena li għaddiet. Allura jien kont fidil fl-aħħar tas-sena li għaddiet hekk kienet il-pożizzjoni u hekk iddikjarajt. Imbagħad iddikjara mod ieħor. Number one dak qed tgħidu inti, mhux qed ngħidu jiena. U t-tieni jiena meta għamilt dak kollu li tgħidli il-liġi. Jiena iddikjarajt dak kollu li jiena għamilt b'xogħli f'40 sena ta' xogħol u dik hija s-sitwazzjoni realistika. Issa affarijiet oħra li ovvjament nista' nimmaġina inti minn tal-kemm l-ewwel darba li qed narak, ir-risposta jiddispjaċini illi l-spins inħalluhom ovvjament tal-oġġetti oħra żjed serji. Il-liġi tgħidli fi żmien xahrejn kelli niddikjara il-proprjetà tiegħi u jien iddikjarajta kollha u dik il-proprjetà ġejja minn xogħol qiebes jien bħala avukat f'dal-pajjiż ta' 40 sena. Staqsejna lill-Ministru Mallija li ma minn dawn hija gidba iżda sal-lum għadna mingħajr tweġiba għall-email li batnielu. Fl-ewwel ta' Awwissu Manuel Mallija preżenta korrezzjoni tal-ewwel dikjarazzjoni tal-assi tiegħu, xi ħaġa li qajmet aktar u aktar dubji. Fid-dikjarazzjoni oriġinali tiegħu il-Ministru Manuel Mallija ħalla barra l-fatt li s-sena li għaddiet daħħal aktar minn €137,000. Manuel Mallija li fid-dikjarazzjoni oriġinali tiegħu qal li għandu €900,000 fi flus kontanti qal li għandu dejn ta' €1,300 u ammetta li nesa wkoll li niżel numru ta' shares li għandu f'żewġ kumpaniji.